Dawn il-faċilitajiet se jwaslu għal aktar esperjenza għal fuq il-post tax-xogħol. Kien dan is-sentiment ta' diversi studenti brabta ma' laboratorji ġodda tal-inġinerija għar-riċerka u l-innovazzjoni fih dan l-Università ta' Malta b'investiment ta' 22 miljun euro li ġew inawgurati mill-Prim Ministru Robert Abela. Din il-binja hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha u ddedikata għar-riċerka minn studenti li jkunu qed jistudjaw f'korsijiet PhD u postgrad. Il-binja jospita laboratorji state of the art li se jiffaċilitaw xogħol ta' riċerka relatat mal-inġinerija tal-manifattura. Rebecca Clark, studenta għad-dottorat fl-inġinerija, stqarret li dan l-investiment ħajoħloq komunità bejn l-istudenti. Binja bħal din hija għajnuna kbira għadin l-istudenti kollha maqudin flimkien, dipartimenti tal-inġinerija kollha u toħloq kemm komunità tajba bejn l-istudenti u kif ukoll tgħinna li x'aħna issa qegħdin qrib tal-makkinarji kollha li għandna bżonn. Hija tkellmet dwar kif dawn il-faċilitajiet se jgħinu biex tadatta fuq il-post tax-xogħol tagħha. Il-faċilità hija pjuttost tajba anki x'in niġi biex infittex xogħlijiet. It-tieni standard li biha nista' ngħid okej, mela dat tip ta' xogħol għandu faċilitajiet tajbin u naf kif għandi naħdem fihom. Federico Cilja, student għad-dottorat fil-fiżika u l-inġinerija, għal kif permezz ta' dan l-investiment l-istudenti se jingħataw diversi opportunitajiet fuq livell internazzjonali. Għandek apparat ġdid li diħa qed iġġelna nagħmlu aktar riċerka ta' kwalità u anke meta tmur tesponi xogħolok barra minn Malta iktar faċli tagħmel kollaborazzjoni ma' universitajiet ġodda. U dik tgħinek tiftaħ aktar ir-riċerka tiegħek. U għażid jgħid li riċerka li jagħmlu dawn l-istudenti eventwalment tissarraf passi l quddiem fl-industrija. Iżżid ir-riċerka li tista' toħloq l-università. U apparti jekk inti ħad iżżid dak ħafna studenti li qed jagħmlu riċerka differenti. Se dawk eventwalment ħajmorru għall-industrija.